Nippreżentaw dibattitu politiku li fih serjieħ dusem Tonio Fenek għall-Partit Nazzjonalista u Dr. Chris Cardona għall-Partit Laburista. Sellem nit-telespettaturi ta' TVM u l-issemmija ta' 106.6 u nilqgħukom għall-ewwel dibattitu politiku fl-iskema ta' xandiriet għall-elezzjoni 2013. Din hija l-iskema tal-awtorità ta' xandir, skema ta' xandiriet politiċi. U l-ewwel dibattitu is-suġġett huwa magħżul mill-awtorità ta' xandir u huwa l-proposti tal-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista għal din l-elezzjoni. Sabiex jiddibattitu dan is-suġġett għandna lil Tonio Fenek għall-Partit Nazzjonalista u Chris Cardona għall-Partit Laburista. L-ewwel intervent se jkun Chris Cardona li jiftaħ dan id-dibattitu. Fidejk, Chris. Iva, grazzi lilek u grazzi lil dawk kollha li qegħdin iseguna l-lejla. Illum il-Partit Laburista ingħata l-opportunità li b'mod konkret u fid-dettall jispjega l-proposti illi u għandu bħala partit għall-elezzjoni ġenerali tad 9 ta' Marzu. Għaliex Malta tagħna l-koll din il-mistoqsija illi qegħdin jagħmlulna ħafna nies. Għaliex pajjiżna huwa pajjiż mibni fuq in-nies, huwa pajjiż mibni fuq il-poplu tiegħu. Malta tagħna l-koll mhijiex tal-politiċi, Malta mhijiex ta' xi partit jew partit ieħor, u lanqas hija ta' xi klikka jew klikka oħra. U allura rridu nassiguraw li mill-ġdid nagħtu pajjiżna lura lill-poplu kollu. Lill-poplu kollu irrespettivament mit-twemmin politiku tiegħu u minn kif ser jivvota fl-elezzjoni ġenerali illi imiss. Irridu fil-prattika issa inwettqu il-politika ta' partit modern ta' movement progressiv. Nemmen li fuq qudiemnet neħtieġu li nassiguraw li meta l-Partit Laburista jingħata l-fiduċja tal-poplu Malti u għawċi, jibda minnu fih ikabbar l-ekonomija u dan b'mod sostenibbli. Irid ikun tkabbir li ma jkunx biss fl-interess ta' ftit familji, iżda tkabbir illi jilħaq lil kulħadd. Irid ngħinu lill-familji tagħna jtejbu l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Kemm dawk illi huma komdi diġà u li aħna għandna fiduċa fihom għaliex irnexxielhom jilħqu dan il-livelli. Kif ukoll dawk illi jridu jagħmlu qabża il quddiem biex jgħixu ħajja dinjituża, ħajja komda. Inkunu qegħdin naċċertaw ruħna li l-familji tagħna jimxu l quddiem mhux b'xi pjaċir imma għax ħaqhom. Li kollna iżjed flus fil-but, iżjed u iżjed meta ser inraħsu il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Irridu ngħinu lin-negozjanti illi nħalluhom jaħdmu fil-kwiet mingħajr xkiel u mingħajr bsatin fil-roti. B'hekk biss naċċertaw ruħna li n-negozju jinċentiva iżjed ħolqien ta' impjiegi, aktar kompetittività, iżjed investiment kemm dak lokali kif ukoll barrani. Min joħloq ix-xogħol u min jaħdem ix-xogħol huwa parti waħda u msieħeb fl-istess moviment magħquq. Nemmen illi x-xogħol li nħolo għandu jkun xi ixraq lil ħaddiem biex jgħix aħjar u fuq kollox fid-dinjità li jistħoqlu il-ħaddiem. Nemmen ukoll illi għandu nħolqu xogħol f'għawdex għall-lawċin. Partit Laburista ser jaħdem biex floqsma tas-saħħa, tal-edukazzjoni u tal-ambjent ikollna l-livelli u nilħu l-livelli li jistħoqqu lis-soċjetà ta' dawn iż-żminijiet. Illum id-drittijiet tagħna li konna servizzi mediċi tal-ogħla kwalità fejn tinqeda fil-ħin, arja nadifa u edukazzjoni ta' tul ħajjitna. Huwa minnu li kull nazzjon ikollu l-gvern li jistħoqlu, però huwa ferm aktar minnu li poplu bil-aqal jistħoqlu gvern bil-aqal. Soċjetà ġusta fejn kulħadd jista' jimxi il quddiem. Nistiednu lil kulħadd sabiex jingħaqdu magħna f'dan il-vjaġġ li ser il-biddel il-mod ta' kif isiru l-affarijiet f'dan il-pajjiż. Minħal-oħra, sens ta' lealtà politika irrid ngħid li b'mod konkret
kif jixtiequ daw kollha li qegħdin iseguna, kif jixtieq il-poplu Malti u għawċi u kif nixtieq jien ukoll xtieq nkun naf x'inhu huma l-proposti li għandu l-Partit Nazzjonalista għall-ħames snin li ġejjin. Fil-fatt ngħaddu biex nisimgħu issa l-intervent ta' Tonio Fenech għall-Partit Nazzjonalista dwar dan is-suġġett. Grazzi ġewwa kienna nsellem lit-telespettaturi ta' TVM li qegħdin magħna propju għal din il-konferenza. Huwa ironiku kif Chris propju jagħlaq l-intervent tiegħu billi jistaqsi x'inhu huma l-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Partit Nazzjonalista li għandu track record ta' dawn l-aħħar ħames snin. F'perjodu fejn fid-dinja ta' madwarna kien hawn inkwiet u kien hawn problemi kbar. Illi ġabu f'kollas ekonomiji sħaħ u ġabu f'faqar familji sħaħ. Miljuni fl-Ewropa tilfu l-postijiet tax-xogħol. Il-Partit Nazzjonalista kien il-partit li f'din il-leġislatura ħadem billi xammar idejh niżel fuq il-postijiet tax-xogħol, salva il-postijiet tax-xogħol, salvajna il fuq minn 5,000 post tax-xogħol ta' fabbriki li kienu f'diffikultà u li rriskjajna li dawn il-fabbriki nitilfuhom minn pajjiżna, ħloqna 20,000 post tax-xogħol ġdid fl-industrija ġodda li qed noħolqu s-setturi avvanzati tal-manifattura, s-settur tal-farmaceutika, l-avjazzjoni, setturi il huma tal-informatika bħal l-ekonomija digitali, l-ekonomija tal-kreattività, ħloqna postijiet tax-xogħol ġodda fis-setturi finanzjari u s-servizzi bħal settur tat-turizmu illi kellna 5 snin rekord wara l-ieħor. Dan kien it-track record tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, però għal-pedament illi fuqu bdejna pajjiż fis-sot. Pajjiż fis-sot biex kun jista' imur għal-futur fis-sot. Għaliex? Għaliex il-proposti u l-pjan tal-Partit Nazzjonalista jibqa' imsejjes fuq 3 prinċipju valuri importanti. L-ewwel ix-xogħol. Mhux biss ix-xogħol fih innifsu, imma x-xogħol li tassew jagħti dinjità lill-ħaddiema tagħna, pagi aħjar lill-ħaddiema tagħna. Għaliex? Għaliex aħna il-Gvern li nibqgħu kapaċi vera nattiraw l-investiment lejn pajjiżna. Investiment rekord li rajna f'pajjiżna anki f'dawn l-aħħar snin fejn nitkellem biss fis-settur tal-manifattura rajna il fuq minn 160 proġett li bejnietom jinvestu il fuq minn 350 miljun euro u joħolqu kważi 3,500 post tax-xogħol ġdid meta f'pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea mhux marawx tkabbir fl-impjiegi, anzi f'dawn l-aħħar 5 snin naqsu il-postijiet tax-xogħol. Malta hija waħda mill-ftit fl-Unjoni Ewropea kollha li rnexxiela tagħmel dan. Irnexxiela tagħmel dan billi minaħa l-oħra ma titħolx fid-diffikultajiet kbar illi daħlu pajjiżi oħrajn. Billi l-qagħda finanzjarja tal-pajjiż poġġejniha fis-sot għaliex? Biex inkunu nistgħu ngħinu aktar il-familji tagħna. U għenna il-familji tagħna b'hemel ta' inizjattivi tnaqqis ta' taxxi għall-familji tagħna, għajnuniet soċjali akbar, mod partikulari lill-pensjonanti tagħna, inizjattivi favur l-edukazzjoni, is-saħħa, l-ambjent u dak kollu li huwa importanti għal pajjiżna. U din hi d-direzzjoni li fuqha jrid ikompli jibni pajjiżna. Aħna ma nitkellmux dwar bidla fid-direzzjoni. Bidla fid-direzzjoni meta kulħadd qed jgħid illi ħadd ieħor fl-inkwiet u d-direzzjoni tajba tagħna hi d-direzzjoni tajba jekk sa nbidlu din id-direzzjoni sa nidħlu ġo ħajt, sa nidħlu ġo ħajt għax sa nibilgħu wedied fierħa li jistgħu fuq il-karta jidhru sbieħ, attraenti, preżentati tajbin, imma meta tifli dawk l-istess proposti illi bdejna naraw il-Labour Party ħireġ bihom tinduna li mhuma xejn, ħlief, ingann li nippruvaw nagħtu tagħmiet li fir-realtà din il-leġislatura li huma sa qed jipproponu li jkunu responsabbli tagħha ma jistgħux javverawhom. U allura n-nies iridu jagħmlu l-vera għażliet sa jkollna kampanja elettorali quddiemna. Fejn iż-żewġ partiti issa mhux iktar il-Partit Laburista jgħidilna issa sa ngħidilkom issa jrid jgħidilna. Chris mhux qiegħu biex jisma' minn għandi x'sa ngħidu biex jgħidilna hu. X'sa jagħmlu huma, jien nista' ngħid x'sa nkomplu nagħmlu, sa nkomplu nibnu fuq dak li bnejna, sa nkomplu li negozji żgħar u medji f'pajjiżna mhux ma nfixkluhomx kif jgħid il-Labour,
inkomplu nimbuttawhom u nejnuhom biex jimirħu u jikbru. Bid-diversi inizjattivi mhux biss li ġatajna imma rridu nkomplu insaħħu bħalli nifirxu aktar l-iskemi ta' għajnuna ta' tnaqqis ta' taxxa għan negozji żgħar pa' sistema ta' MicroInvest li nwessawha għal aktar negozji billi tassew nejnu il-minir jibda il-negozju tiegħu jibda f'pajjiżna bid-diversi inċentivi. U dawn sa jkunu l-proposti prattiċi illi fuqhom sa nibnu il-politika tagħna għal 5 snin li ġejjin. Mela dawk kienu l-ewwel kummenti introduttorji tal-kellima li għandna magħna biex itkellmu dwar is-suġġett il-proposti tal-Partit Nazzjonalista u tal-Partit Laburista għall-elezzjoni. Nerġa' ngħaddi f'idejn Chris Cardona sabiex ikompli aktar jitkellem dwar dan is-suġġett. Iva, ġana, il-titlu tal-dibattitu l-lum mhuwiex il-proposti tal-Partit Laburista u mhix tajbin jew żiena, imma il-proposti taż-żewġ partiti politiċi. U allura kif aħna qegħdin insemmu waħda mill-proposti tagħna, pereżempju, illi il-Malt Employers Association għadha kif iddeskrivit bħala well researched and ambitious. Il-proposta li naqsu l-kontijiet ta' dawl l-ilma li sfortunatament il-Ministru Ħabib tiegħi Tonio Fenech sorpris ukoll li hija tisaqsi u jiddubita kemm din hija valida u kemm ħar taħdem. Iżda, naqas il-Ministru Tonio Fenech jgħidilna fid-dettall għal inqas proposta waħda illi għandu manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Proposta waħda li tista' għall-inqas tillum minn ftit id-direzzjoni li ser jieħu dan il-partit fil-gvern jekk jerġa' jirbaħ il-gvern għal 5 snin ġejjin. Sallum dan ma jistax isir għaliex sallum ma hemmx proposti konkreti, ma hemmx proposti li jistgħu iwasslu biex jiġu spjegati tul dan il-programm. U ta' dan intom, dawk li din jaraw il-programm u jisimawna, iridu iżommu responsabli biss lil-gonzi PN. Kif il-poplu ser iżommu responsabli lil-gonzi PN tal-fjask li għamel bl-arrifa? Għaliex Ministru Fenech tkellem dwar il-records. Għan semmilu records jena. Il-fjask tal-arriva, kif ser iżommu responsabli lil-gonzi PN għal dawk il-pazjenti kolla illi qegħdin jispiċċaw fuq stretcher fil-kuratur tal-isptar Mater Dei. Kif ser inżommu responsabbli lil-gonzi PN tal-li ma żamx kentu mal-ħaddiema tat-Tarzna, tal-li ma żamx kentu mal-ħaddiema tal-Irmalta, tal-li ma żamx kentu mal-ħaddiema tal-Gow. Kif intom ser inżommu responsabbli lil-gonzi PN li dan il-gvern bla ideat għal fjask li għamel fis-settur tal-enerġija. U nemmen li dan kollu jikkontrasta bil-kbir ma kif qed jaħdem il-Partit Laburista b'mod konkret u dettaljat. Kif ħabbarna l-proposta elettorali tant importanti u tant vitali dik li ser inraħsu il-kontijiet ta' dawlu l-ilma proposta li kontrarjament għal dak li qed jgħid il-Ministru intlaqat tajjeb ħafna mill-familji Maltin u mill-familji Awċin, mis-self-employed, minn dawk illi qegħdin fin-negozju u fl-industrija u minn dawk illi qegħdin fis-settur tat-turizmu. Proposta illi hija kredibbli, proposta li hija realistika, li hija effiċjenti u hija fattibbli li tista' issir. Fattibbli għax din hi politika tagħna li ser twassal biex innaqsu l-ispiża tal-produzzjoni tal-enerġija li jfisser li kull unit ta' dawl illi niġġeneraw ġol power station se niġġenerawh b'mod inqas, birħas. U naf illi il-Ministru jaf fl-2012 l-Enel Malta ġġenerat l-elettriku medja ta' 12 ċentesmu kull unit. Dik kienet il-medja tal-ġenerazzjoni tal-elettriku kull unit. Dan huwa prezz. Li huwa prezz fenomenali, hija spiża eżaġerata li hija attribwita għall-inefficienza tas-sistema u anka minħabba l-użi tal-heavy fuel oil. Iż-żejt. U għalhekk spiċċajna b'tariffi għoljin. Deċiżjoni tal-gvern, deċiżjoni ta' Gonzi PN. It-tieni l-ogħla fl-Unjoni Ewropea għall-industrija. It-tielet l-ogħla għall-familji Maltin u Awċin. U dan meta minnaħa l-oħra l-Enel Malta baqgħet xahar wara l-ieħor tagħmel telf ta' miljuni kbar ta' euro u spiċċat f'xifer l-irdum. Tantu hekk li kienet l-Unjoni Ewropea stess li fil-rapport tagħha Autumn Economic Forecast wissiet li jekk il-gvern mhuwiex ser jieħu bis-serjetà din il-kwistjoni wara l-elezzjoni li ġejja il-gvern ser jkollu jerġa' jolli il-kontijiet tad-dawl il-ilma. Minnaħa l-oħra, il-Partit Laburista għamel għażla
oħra, għamel bid-għazla differenti. Ser ikollna persuna, ser ikollna ministru li ser ikun responsabli mill-qasam tal-enerġija, aħna għamilna bidla fid-direzzjoni li ser twassal biex inraħsu il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. U dan ser isir billi naqsu kemm tiswa unit tal-elettriku. Ovvjament, il-kellima tal-Partit Nazzjonalista ser jagħmlu minn kollox biex jiżiraw id-dubju fuq din l-istrateġija tagħna, iżda aħna studjajna l-options diversi li kien hemm flimkien ma' konsulenti, ma' l-istess konsulenti anzi, li qabbad il-gvern biex isolvu l-problema li ħolqot il-BWSC, il-Power Station, li swiet 157 miljun u ma ħadmitx il-Power Station li inbniet permezz ta' riklam fil-Yellow Pages, l-għażla tagħna hija dik li nużaw il-gas. Dik hija l-għażla li għamilna. Li meta jintuża f'magni effiċenti ser irraħħas b'mod sostenibbli it-tariffi tad-dawlu lil mal. Poplu Malti lejla jistenna li kollu tweġiba għal tliet mistoqsijiet. Li aħna it-tnejn għandna l-obbligu li nwieġbu. Aħna nobbligu li nwieġbu b'kemm ser joħsu il-kontijiet, meta se jorsu il-kontijiet ta' dawn l-ilma u kif se jorsu il-kontijiet ta' dawn l-ilma. Bil-proposta tagħna, il-kontijiet ta' dawl se jorsu l-ilma se jorsu b'25% għal familji kollha u negozji kollha. Struttura ta' traħis ibbażata fuq min jaħli lanqas ħalli jara traħis akbar biex ninċentivaw lil min jaħli l-inqas. 27,000 familja f'Malta u għawde xerti benefika minn roħs ta' 35% mill-kont ta' dawl. Tnejn minn kull tlet familji mit-telf persuna ser jibbenefikaw minn roħs ta' 33% mill-kont ta' dawl. Sa' sena wara l-elezzjoni ġenerali miss ser jaslu kontijiet bl-irħis għal familji Maltin u għawċin kollha. Sa' Marzu tal-2015 in-negozji kollha jirċevu kontijiet bl-irħis. Ser ikollna tariffi li huma eqreb lejn il-medja tal-Unjoni Ewropea. Tariffi li huma raġonevoli għall-industrija, għall-negozji iż-żgħar, għall-lukandi, għall-familji, għall-postijiet kummerċjali. Fuq kollox se nindirizzaw ukoll is-saħħa tal-familja tagħna, tal-familji tagħna li mhux ser jibqgħu jibagħtu mill-impatt negattiv illi ħalli il-heavy fuel oil fil-waqt li ħanimbuttaw biex fir-realtà nimmassimizzaw l-enerġija illi dan il-pajjiż għandu mix-xemx. Solar parks b'sensitività sħiħa għall-impatt ambjentali. Fl-aħħar nett se tingħalaq għal dejjem u tintefa għal dejjem il-power station tal-Marsa. Ħankun ġar dawn huma l-proposti ser ikollhom persuna politikament responsabbli għalihom. Nemmnu fil-kontabilità u fil-responsabilità politika u tiġi tajna sinjal ta' dan. Bl-istess kejl il-lejla min qed isegwina isaqsi lill-Ministru Fenek. X'inhu mal-pjanijiet li għandu il-Gvern f'dan ir-rigward? Lest li ħabbar li ser irraħħas il-kontijiet ta' dawl l-ilma, lest li għajdinna kemm ser irraħħashom, meta ser irraħħashom u kif ser irraħħashom, jekk le, ma sema xejn minn dak li qalulu l-familji Maltin u għawċin. Għadek tinsisti l-lum li l-kontijiet ta' dawl l-ilma ma jistawx joħsu, aħna politikament nistaw ma naqblux fuq kollox. Però żgur li kull min huwa ġenwin jemmen li aħna politiċi għandna nkunu accountable, għandna nkunu responsabbli, li nħadmu l-prinċipji ta' kontabilità li nwieġbu dak li forsi dejjaqna nwieġbu u meta jkun il-ħtieġa nitolbu apologija. Lesti tiskużaw ruħkom pereżempju tal-li wara darna, wara dar kulħadd ħadtu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa, ser terġgħu toħduha wara l-elezzjoni ġenerali miss tajtuha lura dik iż-żieda li ħadtu jew għadkom qed tirreżistu forsi din tintesa. Chris, ħawqafek ftit għalissa u tkompli reazzjoni tiegħu Tonio Fenek dwar dan is-suġġett. Tonio. Net nistaġeb kif jitkellem l-Onorevoli Chris Cardona. Jiena rid nfakkar ftit il-poplu Malti mawċi. Illi dan it-tip ta' tattiċi, dan it-tip ta' lob mill-Labour Party inna naraw ħissa ma' kull elezzjoni ġenerali u kull kampanja elettorali. Xi weda spettakolari illi biha jittamaw illi b'xi mod jaslu li jikkonvinċu n-nies li allura jaqblilhom jivvutaw Labour għax sa jirbħu xi ħaġa personali malajr. 1996 kenna l-kwistjoni tal-VAT. Dakinhar in-nies f'dawkom.
konsegwenzi nafu xkienu, neħejtu l-VAT, imma daħħaltu taxxa ola li kienet is-CAT, il-cash registers, li negozji żgħar li ma tridux tixklulhom kaxkru fit-triq, kellhom jerġgħu jiġbruhom. Imbagħad kellna l-elezzjoni ta' 2003, dakinhar wettu xahrejn bla taxxa. Realtà n-nies m'emnukomx. Kif ma emnukomx l-elezzjoni li għaddiet. Meta l-frezzant il-Partit Laburista kien wieħed li jnaqqas is-surcharge bin-nofs. Għax in-nies mhux jinxtraw iridu bi proposta illi tista' b'xi mod tidher attraenti imma l imbagħad kien hemm dubji serji kemm hija fattibbli u fattwali. U dini il-problema ta' is-suppost proposta jingħattilha il-proposta ta' Alice in Wonderland. Il-proposta hekk suppost fantastika li sattina fi żmien sena soluzzjoni illi sa traħħas il-kontijiet b'25%. Billi jagħmlu investiment ta' 370 miljun li jinkludi bini ta' power station ikbar minn dik ta' Dellemara. U jridu jbella wielek li sa jagħmluha f'sena. F'sena meta power station biex tibniha għadna kif inlestu il-power station ta' Dellemara ħadet sentej biex tibni. Sentejn oħra l-proċess ta' tendering, sena l-proċess tal-MEPA. Intom ma tistgħux twettqu dak li qed wegħdu għaliex il-proġett li qed tibbażaw il-kalkoli tagħkom fuqhom mhuwiex fattibbli qabel 5 snin. Mela jekk qed jittamawk li sena wara se jgħidulek għax qed nistennew it-tender jiġi ġġudikat. Għadna ma qtajnilux rasu, issa beda l-proċess kellna delays, mhux dis-sena x'issa għadu ma bdiex. U sena wara sena wara sena se jaslu 5 snin. U tajdulhom ma wettaqniex. Għaliex? Għax il-proġett impossibbli twettqu kif qed jgħid f'sena. Il-Partit Nazzjonalista mhux biss ma jikkontestax il-gass, il-Partit Nazzjonalista mixi fit-triq tal-gass. Il-problema mhux jekk immorru x'għall-gass jew le, il-problema hi l-għażla tal-Partit Laburista għalliema metodu sa jġib il-gass f'pajjiżna u t-tieni il-mod l-impjant ġdid li jridu jibnu. Illi dal-pajjiż m'għandux bżonn. Is inti tista' bis-serjetà temmen. Inti int fin-negozju, inti li int familja. Li sa tinvesti f'xi ħaġa li mhux sa tuża jew sa tuża lilha imma dik kif tinvesti f'xi ħaġa oħra u ma tużaxx iktar u l-kontijiet jiġu irħass l-ispiża ta' dan l-investiment kollu. Għalkemm qed jgħidu se jerfgħu s-settur privat. Is-settur privat hemm xi ħadd hemm barra jgħidlek jien nerfgħu b'karità lill-Istat Malti. U dawn huma d-domandi barra id-domandi serji dwar is-suppost costings. Għaliex? Qalu li ġabu kumpanija, vera ġabu kumpanija, taf x'qalet dil-kumpanija fil-press conference qalet li hi ġiet mitluba tagħmel desktop review. Taf x'jiġifieri li niktab iċ-ċifri fuq l-iskruvanija, ma nċempel il-ħadd ma noqgħodx niċċekkja biex nara s-sit jekk vera jista' jsir dak li qed jiġi propost x'inhu ma l-ispejjeż m'hemm l-ebda studju fattwali hija proposta ta' konsulenti minn fuq skrivanija billi qalu ma' prezzijiet ta' dan it-tip ta' impjanti kemm. U hemm stimi li mhux tajbin. Per eżempju, jgħidu li dan l-impjant ġdid ta' 200 megawatt jiġi jiswa 160 miljun. Meta mhux veru, kellna tender sentejn ilu. Kellna offerta propju għal 150 megawatt mhux 200 ta' dik it-teknoloġija u kienet 180. Mela kif issa sa tilħas? Meta trid 50 megawatt iktar. Qed jgħidu illi jridu jpoġġu t-tankijiet fejn hemm il-parti riklamata f'Dellemara. Meta ma tistax tibni fuqha jekk ma tonfoqx 40 miljun piling konkos biex tista' tibni fuqha, da ma daħlux. Kif ma daħlux il-costings daqas tal-vapuri. Mela kif nista' jien ngħid dan hu vera il-prezz li jinsa ta' salbih? Meta hemm dubji serji dwar l-istim innifisom u meta l-Partit Laburista qed jirrifjuta li jippubblika id-dettalji tal-istudji. Qed jgħid li sa jkollu agreement ta' 10 snin fuq il-prezz tal-enerġija li sa jixtri li ġejja mill-gass. Ma' ħadd li jista' jtik hedging agreement ta' 10 snin. Power purchase agreement li qed isemmu jeżisti. Imma f'dawn l-agreement ikollok klawżuli li jgħidek ma jekk jogħla l-prezz tal-gass għal lilek il-prezz tal-enerġija. L-għar, illi dan l-impjant li m'għandniex bżonn, għax m'għandniex bżonn 200 megawatt oħrajn, meta għadna kif ninvestu fl-interconnector, u l-bieraħ għallunna li dan l-interconnector mhux sa jużaw jew sa jużaw 20% tiegħu biss. Mela ninvesti 200 miljun biex nuża 20%.
Ummur nonfoq 370 miljon biex nagħmel impjant ġdid. L-imbagħad trid nixtri bil-fors minn għandu. Fil-għodu fil-għaxija, anki jekk fil-għaxija nista' nixtri irħas bl-interconnector u trid tikkonvinċini Chris li sa jiġik irħas qed titħaq bin-nies. Qed titqu bin-nies b'soluzzjonijiet li lanqas l-esperti tagħkom qalulkom li dawk huma s-soluzzjonijiet. Għax jekk tara il-press conference tal-esperti tagħkom, l-esperti tagħkom ma jgħidux li huma rrakkomandaw l-għażla għat-teknoloġiji li tridu tmorolhom, jgħidu li l-Partit Laburista talabhom illi jikkostjawhom l-għażla tagħhom li jmorru biex jibnu pjan ġdid u l-għażla li jmorru għall-vapuri. Taf għaliex? Għaliex jekk tara r-rapport tal-konsulenti tagħkom stess, jekk imorru bil-pipeline li qed jipproponi l-Gvern Nazzjonalista u li qegħdin f'diskussjonijiet mal-Unjoni Ewropea biex anki jkollna finanzjament għalih li jfisser allura ma jkunx piż fuqek u fuq il-kontijiet tiegħek dik il-parti li tiffinanzjana l-Unjoni Ewropea, jgħidilhom li huwa irħas il-pipeline u li l-impjanti li jikkonvertu fost l-oħrajn l-pjant tal-BWSC jagħtihom prezz ta' enerġija arħas orħos minn 9.6 li qed jgħidu rridu jibbażaw it-tariffi fuqhom. Għaliex hawnhekk stess jgħidlek li jiġi 8.7 ir-rapport tagħkom. Għaliex għażiltu l-baħar flok il-pipeline? Hemm xi interessi? Hemm xi interessi għaliex iddeċidejna li mmorru għal teknoloġija li m'għandniex bżonn, għal power station li m'għandniex bżonn. Kombinazzjoni power station li kienet l-istess modell u teknoloġija li l-Bateman li kienu daħlu fil-kontroversja u li tant iddefendew il-Partit Laburista fil-kontroversja kollha. Forsi kien hemm xi commitment dakinhar din ir-realtà. Il-Partit Nazzjonalista għandu s-soluzzjonijiet tiegħu fuq l-enerġija, imma ma jitħaqx bik. Diġà investejna f'impjant illi qed naqsilna l-ispiża ta' operazzjoni tal-ġenerazzjoni minn 18 ċenteżmu għal 15 ċenteżmu. Malli jidħol l-interconnector sena oħra, dik l-ispiża tinżel għal 11 il-ċenteżmu. Inti tgħid li jekk qed jinżel da kollu, għaliex mhux qed twedni l-irraħħas? Għax jien ma nistax inti garanzija li l-prezzijiet tal-gassijiet u l-fuel sa sena sentejn oħra mhux sa jolew, għax it-trend jibqgħu juru li ħajolew. Imma bl-investiment li sa nagħmlu żgur hu li aħna sa nkunu nistgħu insostnu il-kontijiet li huma llum u niggarantulkom illi jekk vera l-effiċenzi jiġu għax il-prezzijiet hemm barra ma jolewx imma jorqsu illi mhix ta' tant mistennija, aħna nassigurawk li nagħmlu kull sforz biex dejjem nibqgħu intukom l-orħos kontijiet ta' dawlu l-ilma. Imma l-proposta tal-Labour il-verità qed titħaq bik għax la tista' tiġi delivered fis-sena li qed jgħidu u wis anqas tista' traħħaslek il-kontijiet bl-investiment eżeġerat bla bżonn illi qed jagħmlu. Grazzi Tonio, nfakkar li t-telespettaturi li qegħdin isegwu l-ewwel dibattitu politiku fl-iskema ta' xandriet politiċi organizzata mill-Awtorità ta' Xandir. U fl-istudio sman għandna lill-Dr. Chris Cardona għall-Partit Laburista u lil Tonio Fenech għall-Partit Nazzjonalista. Definitivament mhumiex fil-pożizzjoni in-nazzjon li ħarġet fit-13 ta' Settembru tal-1999. Definitivament m'hemm ħadd min-naħa tal-Partit Nazzjonalista li jista' jtina xi forma tal-lezzjonijiet fuq timeframes. U nfakkar lil Ministru li l-akbar riżorsa li għandu dan il-pajjiż huma n-nies. Smajna ħafna retorika, smajna ħafna records, però insejt twieġeb il-mistoqsijiet li għamiltlek u nsejt titkellem dwar it-tema ta' suġġett tal-lum, il-proposti li l-partiti għandhom għall-elezzjoni ġenerali li nies. Dan huwa pajjiż mibni fuq ix-xogħol tagħna l-koll. Flimkien, u allura jien ma nistax nifhem kif il-lejla fir-retorika tiegħu kollu l-Ministru jipprova jieħu l-grazzi, jieħu l-prosit għal dak ix-xogħol kollu li sar mill-ħaddiema Maltin u Awċin. Semmew dan l-aħħar ir-records u semmejthom inti fit-turizmu, fis-settur tas-saħħa, fil-edukazzjoni u fix-xogħol. Li ma semmejtux huwa li dan ix-xogħol kollu sar mill-għalliema, sar mit-tobba, sar mill-ispeċjalisti, sar mill-nurses, sar mill-ħaddiema fis-settur tat-turizmu, sar minn dawk in-negozjanti li ħadu riskju huma li investew flusom, ħinhom, impjegaw in-nies magħhom u għalhekk Malta tagħna l-koll. U nerġa' nsemmi dak li qed qabel jien li l-poplu iżhom lill-politiċi responsabbli ta' għamilhom kif ser iżhom lill-gonzi PN responsabbli ta' dawk li wedit kollha li saru fl-elezzjoni li għaddiet
fl-2008 u li sal-lum baqaw biss linka fuq il-karta. Patch page fil-void. Kredibli u najdu dak li jista jsir. Iva, kredibli u najdu dak li jista jsir. Matul dawn il-jumejn, il-Partit Laburista spiega kif ser irraħħas il-kontijiet tad-dawlu mill-ilma. Proposta li hija kredibli u hija fattibli. Spiegajna kif din il-miżura ser tħalli aktar flus fil-but tagħna il-koll. Kif din il-proposta b'mod konkret ser tgħin sabiex innaqsu il-livell tal-faqar u nissalvagwardjaw familji oħrajn li qegħdin fil-possibilità li waslu fir-riskju ta' faqar li huma eluf ta' familji Maltin u Awċir. U pjaċir ngħid minn qalbi ngħid milli meta tal-għodu iltqajna fil-business breakfast ma' diet li rappreżentaw lil minħaddem mal-MEA, ma' rappreżentanti tal-MHRA, ma' nies li huma influenti fin-negozju bħas-Sur Reginald Fava, dawn kolla u dawn ħaqhom jieħdu l-mertu tal-records illi qed tipprova tajt u tassumi jassumi gonzi pien. Dawn kollha kienu entużjasti u kollha kienu pożittivi fuq il-proposta tagħna. Well researched and ambitious. Dan kien il-mod ta' kif iddiskrivew dawn in-nies illi żgur li ma jiffurmaw xi parti mill-Partit Laburista, però llum il-ġurnata jiffurmaw parti mill-moviment progressiv u moderat illi huwa kredibli. Kredibli u tista' ssir. U nfakkar li konna aħna tal-Partit Laburista illi smajna u tajna widen għall-ilmenti u għas-suġġerimenti tagħhom u llum biċċna minn quddiem qed ngħaddulhom dak li ilhom jistennew u jitkarbu għand il-gvern tagħkom minn snin u snin ilu. Tista' ma taqbilx magħna iżda żgur li tista' taħdem magħna u aħna magħkom. Kif għamilna dal-għodu stess, meta Joseph Muscat ħabbar li t-mexxija tal-Enem Malta għandha tkun bipartisan. Din żgur li qatt ma saret mill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern li jkollok bord, li jkollok awtorità illi tkun bipartisan, li tkun magħmula minn nies li ġejjin minn kampijiet differenti tal-ispettru politiku tal-pajjiż. Illi jkollok nies, illi jkollok bord illi fih ikun hemm l-aqwa imħuħ fil-pajjiż. U hekk ħanamlu il-bord tal-Enem Malta se jkun bord bipartisan bl-aqwa mħuħ tal-pajjiż f'dan is-settur. Ma tagħmilx differenza lil min ivvota din il-persuna, l-alleanza politika tagħha, importanti hu li tkun persuna li għandha kwalitajiet illi rridu naħdmu magħha. Tista' ma taqbilx magħna iżda tista' taħdem magħna. Garanzija wkoll li tajna li dawk il-ħaddiema kollha tal-Enem Malta illi ser jibqgħu fl-impjieg tagħhom. U din mhux bitra kif sar lill-ħaddiema tal-Enem Malta qabel l-elezzjoni li għaddiet, però bwieda elettorali. Anka rajna illi anka issa mill-oppożizzjoni, għax inti hija tiddeskrivi l-Partit Laburista qisu xi monstru ħireġ minn ġolerien. Aħna konna moviment serju, konna moviment aqli, konna partit illi fis-settur tax-xogħol ikkooperajna fejn kien hemm il- xogħol tajjeb. Mingħajr ebda dubju noħolqu xogħol ta' kwalità fis-servizzi finanzjari, fid-digital gaming u rridu nassiguraw kontinuità f'dawn is-setturi. Aħna rridu naraw illi fuq it-tajjeb inkomplu nibnu u nkomplu nsaħħuh. Rridu nagħtu pajjiżna lura lill-poplu kollu għax Malta tagħna koll mhux bil-paroli. U nsaqsi lill-Ministru Tonno Fenek. Smart City qabel l-elezzjoni wettu 5,600 impik. Fil-manifest elettorali Gonzi PN 2008 weda numru 16 tajtek għan ikkwota permezz tal-ħidma li wettaqna se nattiraw għadbir ta' kumpanniji ġodda li jxtutna fil-qasam tal-informatika u se noħolqu 5,600 impik ġdid. Fi frar ta' dik is-sena stess 2008 waqt il-kampanja elettorali il-Prim Ministru Lawrence Gonzi jgħid is-6,000 impik tiġa ġewwa. Daħlu daw, għandna 5,600 ta' Smart City u 500 ta' Lufthansa Teknik. Is-6,000 impjieg tiċa qegħdin hemm fost ċabċib kbir. Mbagħad riċenti kellna l-farsa traġika tal-kumpanija Brażiljana li din meta semmejtuha kontu tafu illi waqt qed issemmuha dawn kienu tiġa ppakkjaw il-bagali u qegħdin fuq l-ajruplan sejrin lura pajjiż ieħor. Però insemmuha għall-konvenjenza basta niskurjaw gowl politiku. Dan huwa l-mod ta' kif il-gvern tal-Partit Nazzjonalista Gonzi PN jagħmel il-politika kif sar mal-ħaddiema tal-Enem Malta.
illi permezz ta' ittra li batilhom l-ogħla sponzi fl-2008 wieħedhom li ser jibqgħu hemmhekk. X'inhi l-pożizzjoni tagħkom illum fuq il-kienja ta' St. Philips pereżempju? Ħanagħmluh star tal-ħbieb? X'fih għax aħna ma nafux aħna. Dawn huma l-mistoqsijiet illi trid titkellem fuqhom mhux fuq il-proposti tal-Partit Laburista biss, qisha dawk biss hemm f'din il-kampanja elettorali ejja nkunu seri. Mhux tiġu tgħidulna li proposta tagħna ma tagħmilx sens minħabba over capacity, għadek kifett inti minħabba over capacity li ser ikollna fil-energy mix tagħna. Intom bnejtu sptar ġdid state of the art li mhux qed ilaħħaq mal-bżonnijiet tal-pajjiż u titkellmu fuq over capacity meta tul dawn ix-xhur li għaddew id-dawl inqata' kull ġimgħa, kull ġimgħa qiegħu nkunu seri mhux jiġi l-Viċi Kap Simon Busuttil u jqabbel il-mediċini out of stock mal-prodotti għand tal-grocer. Mela aħna se nqablu l-valur u l-ħajja tal-bniedem ma' botta ton ta' żejt jiddispjaċina l-Ektonio. Ma' din l-elezzjoni il-Maltin mhux ser jaċċettaw li nerġgħu ngħidulhom kif ħajjorthom intom ċuċ Malti. Nisten nominantek il-proposti tal-Partit Nazzjonalista iżda wisq nibża illi dawn ħanibqgħu mingħajrhom għaliex ma hemmx proposti konkreti u dettaljati u ħanibqgħu f'xi ber imnieħer. Tonio, l-kummenti tiegħek. Jiena nitbissem għaliex naħseb kultant Chris. Mhux forsi tkun qed issegwi daqshekk x'ara f'pajjiżna, forsi lanqas bissegwejt li sar budget. Tant kien tajjeb dal-budget. Illi anki il-kap tal-oppożizzjoni innifsu kellu jirrikonoxxi illi dal-budget sa jżommu. Sa jżommu x'il-proposti tajbin. Mela għandna proposti il-Partit Nazzjonalista għax huma proposti illi jolqtu fil-laħam il-ħaj il-ħtiġijiet tal-familji tagħna. Bħal proposti li għamilna li nkomplu innaqsu l-income tax. B'mod partikulari illi naqsu l-income tax ta' 35% fuq medda ta' 3 snin għal 25% għal min ma jaqbis €60,000 bħal tul. Il-proposti li nkomplu nejnu lill-anzjani tagħna billi l-anzjani fuq 78 sena intuhom lajnuna ta' €300 u din niżluha wkoll għal dawk li huma 75 sena. Il-proposti li għamilna għażażagħ biex jintegraw ruhom fid-dinja tax-xogħol għan-negozji żgħar u medji f'pajjiżna li rridu nkomplu ngħinuhom jespandu u jikbru. Il-proposti li għamilna għas-settur tal-manifattura lajnuna li rridu nagħtu lill-lokandi tagħna is-settur tat-turiżmu. Hemmel ta' proposti ilu joħroġ bihom il-Partit Nazzjonalista. Il-poplu Malti li qed jismana. Magħna jaf fejn qiegħed. Għamilna budgets, dokumenti ta' qabel il-budgets, għamilna budget illi ma rettux illi jiġi implementat u ċħattu in-nies il-benefiċċji ta' dawk tittamawhom illi tagħmlu dak li qed ngħidu aħna. Jiena jekk hekk ma nafx għaliex għandu jkun hemm intom, nistgħu faċilment nibqgħu aħna biex nimplementaw dak li rridu nagħmlu aħna għax żgur kapaċi nimplementawhom ħafna aħjar. Però ma smajt xejn mill-vera proposti tal-Partit Laburista. Ġvil proposti tal-Partit Laburista sa jkunu biss din tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma illi huwa ċar illi ma kellekx risposta waħda għad-domandi illi jien għamiltlek kull matli illi d-domandi tiegħi nafx m'hux validi ma jimpurtax. Però rrid ngħid li anki il-qed tikkwota illi qal illi huma ambizzjużi u żgur huma ambizzjużi l-proposti. Għax irrid nara power station tinbena f'sena jien, dik vera ambizzjuża dik il-mira, irrid nara jien vera agreement ta' 10 snin li garantilek illi l-prezz ma jgħolix irrispettivament minn kemm jola il-prezz tal-gass, għax żgur li jien tillum ma tistax tiggarantili li s-sena d-dieħla l-prezz tal-gass mhux se jkun ola minn ta' dis-sena, jekk kapaċi tieni wkoll in-numri ta' Super 5, ħalli mmur nilagħbu. Ir-realtà hi illi il-Partit Laburista irid biss jagħti impressjoni illi għandu s-soluzzjonijiet billi jgħid illi huwa ta' kulħadd hija sabiħa lillum intom ta' kulħadd għax il-memorji tagħna kienet dejjem illi tant mintomx ta' kulħadd illi laqas isem Malta jew in-nazzjon tagħna mustajna nużaw fil-galzetta tagħna illum dan is-slogan qed tagħmluh tagħkom. Il-Partit Nazzjonalista jibqa' l-partit li vera jieħu ħsiebek. Issemma s-settur tas-saħħa. Ħansemmi ftit dwar biex innaqsu kemm jista' jkun il-waiting list taqbdu ma' numru ta' mediċini żgħar illi vera minħabba ċ-ċirkustanzi ta' kif jinxtraw u kollox ġiri nqabdu out of stock u ma ngħidux
illi però il-gvern jipprovdi 1300 medicina b'xejn il-fuq minn 100,000 persuna familja f'pajjiżna. Dawk ma nsemmuhomx. L-ispiżerija tal-għażla tiegħek illi tagħtek il-konvenjenza imma tix tmur l-isptar biex tiġbor il-pirġini imma tiġborhom propju mill-ispiżerija viċin tiegħek. L-investiment kbir li qed nagħmlu fl-isptar tal-kanċer. Għal min qed nagħmluh? Qed nagħmluh għalina dan l-investiment għal familji tagħna illi għaddu minn dad diffikultajiet ta' marda illi kif nafu li hija kifra u li hija marda illi hija tassew tweġġa lil familji tagħna. Investejna f'servizzi aktar fil-privat bħal pereżempju mal-privat irranġajna biex issa kellna diġà kważi 2300 persuna jieħdu servizz tal-emerġenza mhux l-isptar jew il-poliklinik hemm anki mis-settur privat għamilna 1600 operazzjoni tal-katarretta minn Awwissu tal-2011 mal-privat kieku daw għadhom fil-waiting list. Naqqasnihom 310 pazjent għamilnilhom il-PET scan fis-settur privat jew l-MRI 340 oħra. Qegħdin nieħdu l-inizjattivi biex is-saħħa tiegħek tibqa' fil-priorità tagħna. Imma hawn min dan il-pajjiż sa jipperikola s-saħħa. Għaliex jekk jagħmel wediet illi ma jistax iwettaq. Jekk jagħmel wediet li finanzjarjament mhumiex sostenibbli. Li issa għax sa jiggambilja il-karriera politika tiegħu kif għamel Joseph Muscat sa jidħol ġo ħajt bħalma daħal Alfred Sant u jgħid issa kosta kollox il-vett inneħħija anki jekk il-pariri kollu ma kontra sa jkollu jivvinta xi ħaġa oħra. Għaliex il-proġett li qed iwiedkom fuq tad-dawlu l-ilma mhux sa jivvera ruħu qabel 5 snin mela irid jara minn fejn sa jdaħħal idejh fil-but tiegħek. Biex jara minn fejsa jżidlek it-taxxi jew jaqtalek mis-servizzi soċjali jew mis-saħħa jew mill-edukazzjoni kif għamlu bl-istipendji biex jipprova il-weda li sa jraħħas il-kont iwettaq ilek għaliex u jwettaqha. Imma minn fejn sa jħallasha? Għax il-proġett li qed iwedek mhux doable f'ħames snin barra milli l-ispejjeż kbar li qed jidħol għalihom ma jistax javvera ruħu u hawn isfida Chris. Jekk tridu vera titwemnu fuq din il-proposta, kif qalet l-hemm il-Malt Employers Association, trid tiġi studjata aktar, hekk qalulkom ukoll l-Employers Association ambizzjuża imma trid tiġi studjata aktar. Ippubblikawha. Ma tantx kienet well research fl-opinjoni tiegħi meta l-esperti tagħkom stess fil-press conference qalu hija desktop. Kulħadd jaf x'inhi hija desktop. Desktop hija review preliminari ħafna. Tajjeb, forsi ma tulhomx emmek, meta mitlom il-presentation li kienet desktop, pero d-dokument ta'kom ek jajt ta' hawnhekk li kienet desktop. Xogħol fuq skruvanija la marru biex jaraw l-impjant innifsu, la raw fejn sa jsir il-proġett, la ħadhom konsiderazzjonijiet ta' ċerti aspetti ta' spejjeż li jiena semmejthom u li sal-lum għadni ma ingħatajx risposta tagħhom. Ippubblikaw ir-rapporti ta'kom. Ippubblikaw id-dettalji ħaturu kemm verja proposta kredibbli. Ir-realtà intom m'għandkomx proposta. Dawn l-esperti qalulkom kemm jiswew it-teknoloġiji. Desktop review. Imma saqsuhom jekk għamluwix huma l-proposta tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma. M'għamluwix huma dik il-proposta kien Konrad Mizzi u t-tim tiegħu ma nafux min huma. Il-qabdu figura għalu 9 cent 6, meta rapport jgħid li tista' tkun anke 14 cent. Il-konkludi. Il-qabdu figura ta' 9 cent 6. U bena, suppost proposta ta' kif jidru traħis b'dan l-ammont. Din mhix serjetà kif tippreżentaw il-proposti tagħkom u minn hawn jien nisfidakom, tippubblikaw ir-rapporti tagħkom u jekk ma tippubblikawx allura qed titqu bin-nies. Allura din preżentazzjoni mixejn iktar ħlief kuluri sbieħ. Ta' 25 li qed tgħidu li tridu, li qed tgħidu li tridu, imma ma tistax titwemmen. Ir-realtà ħafna stampi sbieħ u ftit li xejn fatti. Tonja, huwa ftit ħalli tadwa l-kummenti konklusivi, Chris. Eħena bħala reazzjoni nistieden lil Tonio, darba diħla jiġi preparata aħjar.
għaliex il-MEA ma għaliex illi għanna bżon namlu iżjed riċerka għal il-maqlub ta' hekk. Issa l-lejla n-nies jaraw l-aħbarijiet, jaraw l-aħbarijiet u mbagħad jagħtu ġudizzju huma fuq min qed jgħid il-verità. Jekk hux inti li qed tgħid illi qalu li hemm bżonn isir iżjed riċerka, jew kif qed ngħid jien illi qalu illi hija ambitious and well researched, jiġifieri ambizzjuża u riċerkata tajjeb ħafna. Jiena l-argument illi xtaqt nagħlaq bih huwa għelin mid-dibattitu issa tal-dawl u ilma u l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. F'Settembru li għadda il-Partit Laburista kien l-ewwel partit politiku illi fetaħ il-bibin tiegħu beraħ u permezz ta' kungress illi organizzajna tal-opportunità li n-nies kollha sabiex flimkien magħna infasslu l-lini gwida tal-programm elettorali li għandu l-Partit Laburista. Iltqajna u smajna ma' ċittadini, ma' soċjetà ċivili, ma' l-aqdiet, ma' l-unions, ma' daw kollha li għandhom rieda tajba li jemnu li Malta tagħna l-koll. Loqna distinzjoni ċara bejn moviment miftuħ progressiv u moderat immexxi minn Joseph Muscat u fuq l-oħra Gonzi Pien li fih danu għandu klikka żgħira ta' nies li sal-lum għadhom ma ħarġu blebda proposta konkreta, blebda proposta fattibli. Għar minn hekk ħarġu linji gwida li saru bejn l-erba' ħitan fil-magħluq. Mbagħad jiġi Ministru Tonio fejn qed jgħid lilna illi l-proċess u l-programm elettorali ser ikun il-budget meta dawn għadhom ħarġu biss bil-linji gwida. U dawn saru mill-istess nies li daħqu bina meta aħna f'Settembru bdejna u konna għaddejn infasslu il-futur ta' pajjiżna. U titbissem inti, u għandek raġun titbissem, għax mhux daqqu bina huma biss, imma bil-froġa tal-arriva waqgħu ar-redikru li l-pajjiżna li spiċċa fil-mira tad-daħq ukoll tas-sindku tal-Londra Boris Johnson. Li jitqu bina barra minn xtutna m'għandniex kontroll u m'għandniex għażla fuqha, però li jitqu bina hawnhekk f'pajjiżna aħna mhux se nħalluhom u fuq dik għandna l-għażla. Matul din il-kampanja għandna għażla, għandna moviment illi qed jaħdem biex jaqgħad lil dan il-pajjiż f'kampanja pożittiva, roadmap u broadmap ċara fejn għandu jasal il-pajjiż. Bdejna bil-pjan ta' kif se naħsu il-kontijiet tal-dawl il-ilma bil-pjan tagħna għall-enerġija u se nassiguraw arja nadifa għal kulħadd. Se inkomplu bi proposti li ser iwasslu għat kabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd u li ser joħloq ix-xogħol u xogħol aħjar. Qed nagħtu garanzija li żgħażagħ tagħna, garanzija ta' tagħlim, ta' taħriġ u ta' xogħol. Mhux aċċettabbli li f'dan il-pajjiż inkunu fost l-għar fl-Ewropa meta nitkellmu fuq studenti li jagħżlu li jkomplu bl-istudji tagħhom, mhuwiex aċċettabbli li jkollna żgħażagħ li joħorġu mill-iskola mingħajr it-talenti mingħajr dawk il-ħiliet bażiċi biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Futur li għadna jfisser tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd. Illi jkollok laqal biflusek, illi jkollok livell ta' għajxien illi jkun ogħla minn dak li għandek illum. Ħallukom taħdmu lin-negozjanti. Din hija lajta mhux tal-Partit Laburista, lajta tagħhom stess. Jekk tipprova tirredikolaw dak li ngħidu aħna, qed tirredikolaw dak li qalulna n-negozjanti stess. Inlaħsu il-kontijiet iva aktar żgħażagħ li komplu jistudjaw b'suċċess. Dawn huma il-miri, dawn huma b'mod konkretu fattibbli dak li qegħdin naħdmu fuqu wara u li naħdmu fuqu wara l-elezzjoni ġara jmiss. Xogħol li jixraqlek sptar fejn tinqeda aħjar u fil-ħin arja nadifa, arja aktar nadifa għal uliedna. Soċjetà ġusta fejn kulħadd jista' jimxi l quddiem. Xogħol f'għawdex għall-lawċin, gvern bil-bibien miftuħa għalik soċjetà ħilsa. L-għażla li ser ikollu l-poplu Malti għawċi hi waħda ċara. Waħda li hija bbażata fuq żewġ politiċi, żewġ uċuħ u ftit nies madwarhom. U l-politika tagħna, illi hija politika ta' moviment li nbniet madwar il-ħtiġijiet, il-bżonnijiet u x-xewqat tan-nies. Għax aħna verament nemlu li dan il-pajjiż mhuwiex tal-politiċi, dan il-pajjiż mhuwiex ta' partiti jew ieħor, mhuwiex ta' xi klikka u oħra, imma għax nemnu li Malta tagħna l-koll. Ringrazzjakom. Tonio, fidek biex tikkonkludi. Il-Partit Laburista qed jgħidilna li b'Malta tagħna l-koll inkabbru l-ekonomija. Tkabbar l-ekonomija mhux bil-slogans, tkabbar l-ekonomija bil-fatti.
billi tieħu l-inizjattivi li għandek bżonn biex tgħin is-setturi ekonomiċi ta' pajjiżna biex jikbru, biex tagħti l-inċentivi lill-ħaddiema biex jaħdmu, it-taħriġ li hemm bżonn, l-investiment ikbar fl-edukazzjoni, l-investiment fis-saħħa, il-ħolqien tax-xogħol. Dan ikabbar l-ekonomija, mhux l-slogan li ħanaqdu l-koll. Dak huwa sabiħ, jinstema' sabiħ, imma nisissa il-fatti iridu Chris, mhux id-diskussjoni. Il-fatti x'inhuma? Ejja nħarsu ftit lejn edukazzjoni. Il-gvern investa kull sena fi skola ġdida. Skola ġdida għat-tfal tiegħek biex ikollhom ambjent ta' edukazzjoni aħjar. Qed ninvestu fl-MCAST, investiment ta' 130 miljun. Qed ninvestu fl-università tagħna, ninvestu fl-istitut ta' taħriġ ta' settur turizmu. U qed ninvestu anke fil-ħaddiema jew dawk li huma qiegħda li qed ifittxu l-postijiet tax-xogħol b'diversi skemi importanti għalihom. Insemmi biss illi illum għanna il-fuq minn 82% ta' żgħażagħ tagħna li jkomplu l-edukazzjoni terzjarja. Sa l-1999 meta kien hemm il-Labour fil-gvern taf kemm kienet dik il-figura 44% ara x'għamilna għat-tfal tagħkom għalikom iż-żgħażagħ li qegħdin tisimgħuna. Illum għandna anqas minn 11% 10.6% żgħażagħ li mhumiex f'xi forma ta' edukazzjoni. Il-medja tal-Ewropa hija 12.9%. Però taf kemm kienet fi żmien il-Partit Laburista fil-Gvern kienet taqbeż it-30%. Għaliex aħna b'dan il-fatt inkabru l-ekonomija għax ninvestu fi tfal u żgħażagħ tagħna. Intuhom ħiliet tajbin illum sirna nagħtu mhux biss l-istipendji u l-università u l-MCAST u l-ITS b'xejn bħala edukazzjoni barra li qed ngħinu it-tfal fl-iskejjel indipendenti fl-iskejjel tal-Knisja u niffinanzjaw ovvjament l-iskejjel tal-Istat b'investimenti kbar fit-teknoloġiji, imma llum intuhom anki scholarships biex imorru barra u jiġu b'ħiliet attrezzati aħjar. Għalhekk qed inġibu l-industrija avvanzata f'pajjiżna għax qed isibu żgħażagħ ħaddiema ta' ħiliet. Dawn huma l-affarijiet li n-nies Chris iridu jisimgħu u mela ma stajniex għamilna affarijiet aħjar iva, mela ma stajniex għamilna r-riforma ta' trasport pubbliku aħjar stajna. Kien hemm ħafna affarijiet stajna minnihom aħjar, imma m'għandniex il-kjus ta' illi għandhom il-pajjiżi ġirin tagħna tal-qat u tan-nies bla xogħol. M'għandniex realtajiet fej il-pensjoni qed jitqaċċtu, anzi żidna l-pensjoni. M'għandniex ir-realtajiet fej l-istudenti fl-università qed jgħidulhom sa nżidulkom il-miżati. Aħna saħħaħna l-istipendji u tajna l-scholarships u sa nibqgħu naħdmu għax m'għandna dan tista' tafdaħ mal-Labour lejn l-elezzjoni jgħidlek sa jsaħħaħlek l-istipendji. Imbagħad meta jkun fil-gvern Evarest Bartolo li dak iż-żmien kien Ministru tal-Edukazzjoni u llum għadu fil-front bench tal-Partit Laburista ikkonvertihom f'self. U kif trid hemm minnkom il-wegħdiet tagħkom meta intom repetutivament tagħmlu bil-maqlub ta' dak li twedu u allura ma titwemnux. Imma l-Partit Nazzjonalista sa jibqa' jinvesti fik, sa jibqa' jinvesti fl-edukazzjoni ta' uliedna, din tibqa' il-priorità assoluta tagħna għaliex kemm inkunu kapaċi insaħħu il-kwalitajiet taż-żgħażagħ tal-ħaddiema tagħna, ta' min tajnih l-opportunitajiet u ħatafhom u ta' min tajnih l-opportunitajiet u forsi ma ħadhomx. Xorta ma naqtawx qalbna, nibqgħu niġru warajk sakemm inħarġuk, sakemm inwasluk li nstiwk post tax-xogħol aħjar bl-iskemi li aħna se nkomplu nofru kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Anki f'dan il-budget għal Għawdex kellna programm li jmira għal 200 persuna li qed jirreġistraw tfajna font ta' iktar minn miljun euro biex ngħinuhom f'taħriġ u integrazzjoni fil-postijiet tax-xogħol. Dawn huma l-proposti konkreti ma waqafx insemmi proposti konkreti Chris. U ma smajtx waħda illi r-realtà hi ma titwemminx, ma tridux tippubblikaw ir-rapporti li għandkom għax tafu li mhumiex tal-konsulenti ir-rapporti huma tagħkom għax tal-konsulenti huma biss
stima ta' spejjeż tal-investiment kapitali. Il-qpija hija storja ivvintata minnkom. Grazzi Tonio, bekk wasalna fit-tmiem l-ewwel xandira politika fl-iskema tal-Awtorità tax-Xandir, magħna kellna lil Tonio Fenek għall-Partit Nazzjonalista u Dr. Chris Cardona għall-Partit Laburista. Infakkarkom illi skema oħra dibattitu ieħor nhar it-tnejn forma ta' konferenza tal-aħbarijiet dejjem wara l-aħbarijiet ta' 8 fuq TVM. Grazzi u l-lejl it-tajjeb. Thank you.